Kull ma jmur qed jiżdiedu l-għodod elettroniċi li jiffaċilitaw it-tagħlim tal-sinna. Fir-rokna li jmiss se nlaqgħukom ma' Anna Vassallo, edukatriċi li ħadmet fuq Koċ Kliem, app Maltija li tgħin lit-tfal jitgħallmu l-Malti permezz ta' sekwenzi ta' konsonanti u ta' vokali. Proġett Koċ Kliem huwa proġett diġitali. Minħassil bżonna dan il-proġett għaliex jiena meta kont nagħlem Year 1, meta ħadt il-Year 1 fil-verità bdejt inħoss li hawn nuqqas ta' riżorsi bil-Malti għat-tagħlim tal-qari bil-Malti b'dak iż-żmien qed ngħidu snin ilu. U għall-bidu kont ikkrejajt riżorsi fil-kitba ġifieri bil-miktub, u mbagħad matul iż-żmien meta beda jinħass iktar jisu l-enfasi fuq l-affarijiet diġitali fit-tagħlim tagħna, ħassejt dik ix-xewqa li dan il-materjal ngħaddih ukoll lil-tfal b'mod interattiv għaliex ċertu tfal forsi għalihom il-kitba l-ktieb huwa daqsxejn ta' sfida li wara meta jaraw l-istess kitba b'mod diġitali forsi iktar jitħajru jaqraw. Koċ Kliem fil-verità huwa ġabra ta' kliem maqsum f'sekwenza li jibda minn kliem żgħar b'żewġ ittri bil-Malti li jibda b'dawk li huma konsonanti vokali b'żewġ ittri, jibqa' sejjer sa kliem b'5 ittri li huma l-iktar kliem komuni li jiltaqgħu miegħu dik l-età tal-tfal tal-Year 1. Huma abbinati wkoll ma' karattri, kull sezzjoni hija marbuta ma' isem ta' karattru. Per eżempju, jiena kliem li huma per eżempju b'3 ittri għandna l-karattru ira li fih 3 ittri wkoll biex it-tfal dejjem qed jabbinaw ma' xi ħaġa karattru ħelu. Il-format diġitali ovvjament ħassib ukoll li l-preżentazzjoni tiegħu tkun adattata għal dawk it-tfal li ibatu daqsxejn biex jaqraw minn naħa tal-font, ġifieri tat-tipa li hija tinqara sewwa. Il-background, l-isfond huwa wkoll tajjeb adattat għal dawk it-tfal li huma għandhom id-diżlessija li il-kuluri mhuwiex huma adattat għalihom. U minn barra hekk ovvjament hemm ukoll il-ħsejjes, il-vuċijiet, ġifieri daw il-kliem għal dawk it-tfal li forsi qed isibu daqsxejn problema biex jaqraw waħedhom. Is-software, il-programm fih ukoll il-qari ta' studenta tifla li qed taqra jistess dawn il-kliem qed toffrihom bħala modell. Ik, la, la, ikla. Malla li ma jista' jintuża bħala modell fil-klassi ġifieri ta' qari, jista' jintuża wkoll bħala xogħol għad-dar li l-għalliema toffrih bħala xogħol addizzjonali għad-dar biex it-tfal ikomplu jaqraw u jippratikaw dak li għamlu fl-iskola. Tista' wkoll tintuża minn għalliema minn LSAs li forsi għandhom dawk it-tfal jistgħu jgħinuhom b'mod individwali jistgħu jaħdmu magħhom ukoll b'mod individwali. Tista' wkoll tintuża minn għalliema komplementari li jkunu qed jgħinu l daw it-tfal li forsi jsibu diffikultà fil-qari kemm fl-età ta' 5 snin ġifieri fil-Year 1 u kemm iktar il quddiem imma li qed għandhom diffikultà fil-qari. Kulħadd jista' jiddownloadja b'xejn, din huwa proġett iffinanzjat mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, jista' jitniżżel b'xejn minn fuq Google, minn fuq pjattaforma tal-Android, ġifieri jista' jitniżżel minn fuq Play Store, kemm jinkiteb ġifieri titlu Koċ Kliem u jista' jitniżżel dan is-software. Infatti jeżistu żewġ verżjonijiet, teżisti verżjoni waħda li jinqraw ġifieri kliem huma l-istess imma l-mudell ta' qari li qed jinstema' wieħed minnhom jinqara ittra b'mod fonetiku u l-ieħor jinqara bis-sillabi għaliex nafu li hawn ċertu skejjel forsi li jippromovu ċertu metodu u skejjel oħrajn jippromovu metodi differenti għal huwa adattat għal żewġ tipi ta' tagħlim u għal taħlit ukoll minn dan it-tagħlim. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.